L-għodwa tajba. Illum, il-ġimgħa 12 ta' April, issa saru d-9 ta' filgħodu, nilqawkom magħna għal din ix-xandira diretta illi fiha se nkunu qegħdin nagħmlu il-polza għad-dħul għall-għażla tal-Form 1 Subien. Jiena jien Mifsud, Direttur Ġenerali fis-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija se nkun qed immexxi din is-sessjoni ta' dalgħodu. Bħal dejjem ħankunu qegħdin nibdew b'talba. U jiena ġej dalgħodu jiena nirrifletti qed u anke l-uffiċċji tagħna qegħdin il-Furjana. Wasal San Populju. San Populju isu jimmarka l-ewwel festa tal-festi esterni u hekk li jibda jkollna. Nistqar magħkom tħaġrunix minn xi dilettant kbir tal-festi tal-esterni tal-etajiet. Però napprezza ħafna l-aspett ta' ġabra li jġib ta' folklor ukoll marbut magħha. Ninkwita u nitħasseb meta daw il-festi ma jservux għall-għan aħħari tagħhom illi jiġbduna wkoll lejn il-mulej għall-ispiritwalità tagħha u li jiġbruna flimkien. Nitħasseb meta nara li xi ħaġa anke sabiħa bħal din xi kultant tiġib ħasra firdiet. Tajjeb li jkun hemm kompetizzjoni mela le għaliex le, għax bis-saħħatek nkun nistgħu nagħmlu opri jisbaħ waħda minn oħra dik ħaġa tajba. Imma li mbagħad dak iġib il-firda li jġib pajjiżna mimli b'dal affarijiet. Iżdu donnu nsibu affarijiet biex nikkompetu, u sakemm il-kompetizzjoni tkun sana ħaġa tajba xi nkomplu nittejbu. Imma li mbagħad qisu neżaġerawha xi ftit u nibdew nġibu daqsxejn waħda firdiet bejnietna fuq ħafna diversi temi. U nagħlek nixtieq li t-talba li ħankunu qegħdin nagħmlu nofruha biex l-ewwel nett dawn il-ċelebrazzjonijiet jimxu wiċċ il-ġid, li ħadd ma jweġġa li jkunu sbieħ, imma li aktar minn hekk li jservu għall-iskop tagħhom, li jqarbuna mal-mulej u li jqarbuna lejn xulxin. F'isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Missierna li inti fis-smewit, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema qiegħda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrina d-dubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la taħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija s-Sinjur miegħek imbirka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlapalina mit-imbin, issa u fissija u tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu kif kien ibidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. F'isem tal-Missier, tal-Liben, tal-Ispiritu Santu. Amen. U bħal dejjem illum għandna magħna lil Sintja li ħadkun qiegħda tispjegana il-proċess tal-polza tal-lum. Nħalli fidejk Sintja. Grazzi. Mela nitlob ir-reġija tella l-grafika ħalli hemmhekk tkunu tistgħu isseguni wkoll. Mela aktar kmieni din il-ġimgħa kellna il-polza ta' parteċipazzjoni u hemmhekk tajt rendi kont ta' differenzi minn dak li konna ħabbarna fiċ-ċirkulari ta' Jannar għaċ-ċirkulari għall-eventwalità tan-numri li għandna llum. Ħanerġa' ngħaddihom hawnhekk igruppjajt il-gruppi flimkien mela kellna applikazzjoni minn tad-Djar tal-Knisja, 3 applikazzjonijiet tal-impjegati, 5 applikazzjonijiet illi daħlu b'tal-aħwa però oġobhom li jikkompetu jew jieħdu sehem fil-polza ta' parteċipazzjoni, hemm minnhom li marru tajjeb allura qegħdin fil-polza tal-lum, hemm minnhom li ma marrux tajjeb allura ħajżommu biss l-iskola tal-aħwa fejn daħlu tal-aħwa. Kenna 15 l-applikazzjoni tal-aħwa illi waffqu bl-applikazzjoni bil-post tal-aħwa, 2 applikanti illi għandhom post fi skola tal-Knisja b'tal-aħwa, però ġej minn skola bla kontinwità allura qegħdin ukoll fil-polza tal-lum. 13 huma l-istess b'tal-aħwa ġejjin minn skola bla kontinwità, imma daw it-13 iddeċidew illi ma jkomplux bil-polza ta' skola bla kontinwità għalhekk waffqu bl-iskola tal-aħwa. Għandna applikant illi irreġistrat fi skola tal-aħwa, però l-ġenituri tiegħu jaħdmu fi skola wieħed mill-ġenituri fejn m'hemmx postijiet u l-ġenitur ieħor fi skola li hija ta' sess femminili. Allura ħajkun fil-polza tal-lum ukoll. Kenna applikant illi talab transfer u oġbu li jkompli wkoll bil-polza. Ħasem fil-polza ta' nhar it-tlieta jista' jkun mar tajjeb jew le jekk mar tajjeb qiegħed fil-polza tal-lum.
Għanna 93 applikant minn skola bla kontinuità, allura ħajkunu fil-polza tal-lum, u 4 applikanti minn ġenituri tagħhom impjegati fi skola tal-bniet jew skola li m'għandix postijiet disponibbli fis-sekondarja. Mela totali hawnhekk għandna 138. Għandna 2 settijiet ta' tewmin minn tat-tielet kriterju, wieħed biss mit-tewmin minn kull part ta' tewmin mar tajjeb fil-polza ta' parteċipazzjoni, allura dak l-individwu qiegħed fil-polza tal-lum, però infakru illi għal-reġistrazzjoni mbagħad it-tewmi li ma marx tajjeb fil-polza jingħaqad magħhom li mar tajjeb fil-polza bir-ranking li ħajġibu llum. Min ta' skola bla kontinwità ukoll għandna 2 settijiet ta' tewmin, l-4 individwi ħajkunu fil-polza tal-lum minħabba l-iskola bla kontinwità, però għal-reġistrazzjoni hemmhekk it-tewmin jieħdu l-ola rank li jġib wieħed minnhom. Jiġifieri fil-reġistrazzjoni ħajkonna 4 settijiet ta' tewmin, il-ġenitur tagħhom jagħżel skola għat-tnejn li huma skont l-ola ranking ta' kull wilt ta' kull wieħed mit-tewmin li għandhom. Ovvjament il-ġenitur mbagħad ikun irid jagħżel skola li għandha 2 postijiet biex jidħlu 2 fl-istess skola. Ma jistax tewmi minnhom jidħol ġo skola u tewmi ieħor jidħol fi skola oħra. Rridu jidħlu 2 fl-istess skola. Mela totali hemmhekk għandna 140 applikant li għandhom bżonn il-postijiet fl-ewwel sena sekondarja. Postijiet totali skont ir-regolamenti kellna 230, minn daw tneħħew 9 li nqalbu għal każijiet serji. Jekk noddu min-naħa ta' fuq dawk l-applikanti illi diġà ħadu posthom ġo skola għandna 41, allura hemmhekk jiġi li fadlinna postijiet f'idejna 180. Mela, min ħajkun hemm fil-polza tal-lum? Ħajkonna il-95 li huma minn ta' skola bla kontinwità, mela qed naqdu dawk it-93 u dawk it-2 li huma b'tal-aħwa u skola bla kontinwità. Għandna 5 li huma taħt il-kriterju ta' impjegati fi skola oħra, fejn għandna dawk l-4 li hemm min-naħa ta' fuq, u dak l-applikant li huwa diġà rreġistrat fi skola ta' ħuħ, però l-ġenituri impjegati fi skejjel ukoll. Mela, mbagħad għandna 81 milli marru fil-polza ta' nhar it-tliet. Aħna nhar it-tlieta kellna 79, konna dnilkom waqt l-ispjegazzjoni ta' nhar it-tlieta. 2 settijiet ta' tewmim ħadd minnhom ma mar tajjeb, allura 2 postijiet żdiedu ma l-applikanti ċempilna u informajna il-minġi il-numru 80 u 81 għalhekk qegħdin fil-polza tal-lum. Mela totali hemmhekk illum ħajkonna 181 applikant li ħajjeħdu sem fil-polza u ħatitlalhom ir-rank wara xulxin. Din ir-rank ħatwassal biex dakinhar tar-reġistrazzjoni jażlu skont ir-rank number li ħajitlaq illum. Magħhom ħajjiżdiedu dakinhar dawk iż-żewġ tewmin li għadni kif spjegajt illi ma marrux tajjeb fil-polza, però ħuhom wieħed mar tajjeb, allura totali ta' applikanti fir-reġistrazzjoni ħajkonna 183. Tajduli imma hemm diskrepanza fil-postijiet. Fil-ġemp hemmhekk niżiltilkom x'inhi diskrepanza mela għandna 2 applikanti li huma taħt il-ġerarki taħt il-kriterju tal-aħwa u ta' skola bla kontinwità. U applikanti ieħor li huwa taħt tal-aħwa u l-ġenituri jaħdmu fi skejjel oħra. Ġifieri għandna 3 postijiet hemmhekk li ħajritornaw lura għax dawn l-applikanti la darba ħajmorru għal reġistrazzjoni iridu jażlu jew ħajżommu l-iskola tal-aħwa fejn diġà rreġistrati, allura ma jeħdux minn fuq il-mejda, inkella jirritornaw l-iskola li għandhom diġà rreġistrati fiha u jażlu waħda milli jkollna skont ir-ranking li ħajitlalhom. Mela infakkar li dawn kollha li ħajkunu fil-polza illum għandhom post fi skola tal-Knisja li ma skola ovvja ħad tiġi determinata mir-ranking li ħajitla illum mhix se ssir għażla, llum polza biss. L-għażla ħassir fl-14 ta' Mejju u tkun
seduta bħal ta' issa ġifi titlu l-istess fuq knisja.mt issibu il-link u t-follow jawna. Pero qabel il-reġistrazzjoni ħajkonna meeting online għal-ġenituri kollha li ħajkun it-tnej 13 ta' Mejju u jibda fit-3:30. Hemmhekk ikonna wkoll il-kapijiet tal-iskejjel li għandhom il-postijiet disponibbli ħalli huma jagħtu rendikont informazzjoni dwar l-iskejjel tagħhom u mbagħad nagħtu wkoll spjega kif ħassir ir-reġistrazzjoni t-tlieta. Ġifieri toqgħodux tinkwitaw, sinjuri. Informazzjoni ħantukom bil-wisa f'dak il-meeting tal-ġenituri. Min issa sa 13 ta' Mejju, ftit jiem qabel 13 ta' Mejju tirċievu email min-naħa tagħna fejn hemmhekk intukom l-informazzjoni kollha li għandkom żgon għal dak il-meeting. Ikolkom ukoll fuq għal-email id-dettalji tagħkom, it-telephone numbers biex intom tkunu tistgħu tikkonfermawna u mhix korretti jew le, u jkollkom ukoll lista tal-iskejjel kemm hemm disponibilità skola. Ġifieri nitlobkom għal xejn iċċemplu l-uffiċċju biex ngħidulkom f'dik l-iskola u fl-oħra x'hemm postijiet tridu tistennew li tirċievu din l-email. Ninfakrukom li bħalissa aħna għaddejjin b'4 polot fil-ġimgħa, ġifieri ħafna xogħol li jrid ħafna preparamenti, malli joqrob it-13 ta' Mejju tirċievu l-email bl-informazzjoni kollha. Mela ngħaddu ħalli nkunu nistgħu ngħaddu għall-polza, ħalli dej Dr. Mifsud. Grazzi ħafna Cynthia. Tajjeb, dik għadna dik l-ispjega biex hekk fimna u kif qed taraw issa ħajkunu qegħdin jinfetħu. Nitlob ir-reġija grazzi ħafna. Il-kontenitur li fija hemm il-polots kollha nfakkar li l-proċess tagħna bħal dejjem isir taħt l-iskrutinju notarili ta' Dr. Robert Aquilina biex nassiguraw l-imħuħ ta' kulħadd li l-proċess qed isir bl-iktar mod rigoruż possibbli. Illum ħaġa tajba li kull min qed jipparteċipa f'din il-polza għal differenza ta' polots oħrajn jaf li għandu postu fi skola ta' Knisja. Issa tibda mbagħad il-kurs ta' liema skola ħajkolli ċansu f'liema lew qed nisma' Cynthia tispjegalkom tajjeb ħafna. Ħaġa waħda ngħid, ma' l-ebda skola perfetta nfakkarkom. L-iskejjel kollha għandhom il-karatteristiċi tagħhom, kollha għandhom xi difetti, kollha għandhom il-preġi tagħhom, inutli noqogħdu nippruvaw ngħidu iwa x'hemmhekk l-aħjar neħe. Nassigurakom li tkun fejn tkun ħajkun hemm mument fejn ħatgħid jiena ġenitur ukoll ġixtu li jitkelli, ikun hemm mumenti minn daw fl-esperjenzi tagħna, ġieri ejja nafdaw il-proċess, ejja nafdaw il-ħajja u wieħed jagħmel l-għażliet imbagħad minn dak li jkun offrut lilu. Ħanibdew bl-ewwel polza. Grazzi ħafna. M2030 Zejn Joseph Sammut. M1591 Benjamin Bartolo. M5268 Noash Cambry Jones. M1670 Zach Gallia. Zach Gallia. M3476 Gianluca De Bono. M1931 Luigi De Battista. M1975 Jan Kakija Mallija. M3636 Liam John Gaskill. M3791 Jamie Felice. M1560 Andrea Juice Cosby. M1665 Zelenio Zarb. M2116 Eamon Vella. U bekk
għalaqna l-ewwel set ta' 12 u Sinti tkun qed taqralna s-sommarju tagħha. Mela, l-ewwel rank huwa ta' M2030 Zane Joseph Samut, it-tieni M1591 Benjamin Bartolo, it-tielet M5268 Noah Kembri Jones, ir-raba' M1670 Zeg Gallia, il-ħames M3476 Gianluca De Bono, is-sitta M1931 Luigi De Battista. Insejt ngħid hawnhekk ir-rank it-tieni wieħed huwa tewmi ma' tifel fil-Form 1, allura hemmhekk iż-żewġ tewmin ħajażlu skola flimkien għandhom ukoll oħthom fil-Kinder 2. Mela n-numru 7 M1975 Janka Kija Mallija, 8 M3636 Liam John Gaskill, id-9 M3791 Jamie Felice, l-10 M1560 Andrea Aġus Cosby, il-11 M1665 Azelenio Zarb, il-12 M2116 Eamon Vella. Komplu bil-polza. Grazzi ħafna. M3767 Caden Brinkat. M1682 Michael Pisani. M1648 Samuel Gallia. M3108 Denzel Mikallef. M3690 Alessandro Di Prima. M4636 Liam John Laus Medati. M6080 Michael Schiavone. M5437 William Hipperson. M5555 Liam Kuxkiri. M1781 Noah Mifsud. M1634 Isaac Camilleri. Unerġaw ngħaddu għal l-aħħar isem minn dan is-set ta' 12. M3185 Luke Mikallef. Unerġaw ngħaddu l-kelma lil Cynthia ħalli taqrana s-sommarju ta' l-aħħar 12 l-isem. Mela rank numru 13 M3767 Caden Brinkat, 14 M1682 Michael Pisani, 15 M1648 Samuel Gallia, 16 M3108 Denzel Mikallef, 17 M3690 Alessandro Di Prima, 18 M4636 Liam John Laus Medati, rank 19 M6080 Michael Schiavone, 20 M5437 William Hipperson, 21 M5555 Liam Kuxkiri li għandu ħuħ għall-ewwel sena sekondarja unek jażlu flimkien it-tewmin, numru 22 M1781 Noah Mifsud, 23 M1634 Isaac Camilleri, 24 M3185 Luke Mikallef. Komplu bil-polza. Grazzi ħafna. M1562 Mattias Kembri. M1681 Mason Farrugia. M1638 Danilo Thomas Zammit. M1862 Xandru Tanti. M4766 Erin Karagoz. M1874 Ethan Newbold.
M1488 Avon Vassallotanti. M1893 Mason Barun. M5395 Manuel Grima. M1707 Liam Fenek. M1489 Ben Farrugia. M1521 Gabriel Sherry. Nerġaw ngħaddu għal sommarju ieħor. Mela Brank numru 25 għandna l-M1562 Mattias Kembri għandu oħtu għas-sekondarja. Numru 26 M1681 Mason Farrugia. Numru 27 M1638 Danilo Thomas Zammit. 28 M1862 Xandru Tanti. 29 M4766 Erin Karagoz għandu oħtu għall-ewwel sena primarja. Numru 30 M1874 Ethan Newbold. 31 M1488 Avon Vassallotanti. 32 M1893 Mason Barun. 33 M5395 Manuel Grima. 34 M1707 Liam Fenek. 35 M1489 Ben Farrugia għandu ħu Xaljar 1. 36 M1521 Gabriel Sherry. Komplu bil-polza. Grazzi. M3614 Danilo Massa. M1742 Cody Gallia. M1744 Timothy Buhajar. M3176 Jake DeCelis. M2203 Luigi Vella. M5260 Kieran Mifsud. M1851 Mattias Zarb. M5114 Janis Kostas Kassar. M6096 Xiren Zammit. M1690 Karl Fenek. Sissa l-lum ma ħabbattunix ħafna bl-ismijiet. Sissa. M2025 Andrew Catania. Jiġi xi wieħed ta' ġifieri nassigurakom f'xi mument. M3655 Javier Kutajjar. U hekk irġajna laqna settieħor ta' 12 nħallu fidej Sintja. Mela Brank numru 37 għandna M3614 Danilo Massa. 38 M1742 Cody Gallia. 39 M1744 Timothy Buhajar. 40 M3176 Jake DeCelis. 41 M2203 Luigi Vella. 42 M5260 Kieran Mifsud. 43 M1851 Mattias Zarb. 44 M5114 Janis Kostas Kassar. 45 M6096 Iron Zammit. 46 M1690 Karl Fenek. 47 M2025 Andrew Catania. 48 M3655 Javier Kutajjar. Komplu bil-polza. Grazzi ħafna. Ringrazzjaw anka l-Felicien u l-Gejt u l-qed Sipitello u jiftħunna l-Polozz. M5231 Mason Vella. Bl-istess mod ukoll nirringrazzjaw min-naħa l-oħra l-Annelies li qed twaħħal il-Polozz kollha fuq ir-rekord.
M6009 Abraham Jude Laurenti Engerer. M1418 Vladimir Grek. M5017 Jamie Cesare. Għanna koll l-Amelja tal-li edha t-nizzel fuq il-sistema tagħna l-ismijiet u koll nirringrazzjawa. M5208 Jerome Fenek. M3255 Andreas Mifsud. Grazie ħafna. M2017 Xavier Attart. M2183 Jake Aġus. M1733 Ethan Grek. M1837 Alex Avellino. M1483 Kieran Joe Xiberras. M2005 Jerome Xavier Muscat. U hekk irġajna laqna set ieħor ta' 12 ngħaddu għal sommarju ieħor. Mela brenk numru 49 għandna M5231 Mason Vella, 50 M6009 Abraham Jude Laurenti Engerer, 51 M1418 Vladimir Grek għandu ħuħ għall-ewwel sena sekondarja hawnhekk jażlu tnejn f'daqqa t-tewmin. Rank numru 52 M5017 Jamie Cesare, numru 53 M5208 Jerome Fenek, 54 M3255 Andreas Mifsud, 55 M2017 Javier Attart, 56 M2183 Jake Aġus, 57 M1733 Ethan Grek, 58 M1837 Alex Avellino, 59 M1483 Kieran Joe Xiberras, numru 60 M2005 Jerome Xavier Muscat. Komplu bil-polza. M4301 Key James Borge. M4553 Andrew Allul. Kultant iċċanta ċipolza, allora nkunu rridu bil-paċenzja niftuha bil-kwirek. Grazzi ħafna. M1642 Alessandro Nicolosi. M1592 Aiden Mikallef. M1448 Mattias Brinkat. M5454 Bentley Ron Pisani. M5920 Luke Andrew Mikallef. M1457 Isaac Kassar. M1426 Gian Satariano. M1572 Gabriel Xkembri. M4206 Luca Healy. U għanna l-aħħar isem għal dan is-sett ukoll. M3961 Marley Portelli. U bekk nerġa' ngħaddi lura l-kelma lil Cynthia Sommarju tal-aħħar 12. Mela brenk numru 61 għandna M4301 Keith James Borge, 62 M4553 Andrew Ellul, 63 M1642 Alessandro Nicolosi, 64 M1592 Aiden Mikallef, 65 M1448 Mattias Brinkat,
66 M5454 Bentley Ron Pisani, 67 M5920 Luke Andrew Mikallef, 68 M1457 Isaac Kassar, 69 M1426 Jan Satariano, 70 M1572 Gabriel Xkembri, 71 M4206 Luca Healy, 72 M3961 Marley Portelli. Komplu għaddejjin bil-polza. Grazzi ħafna, Cynthia. M5016 Mattias Pisani. M4893 Nicolas Gravina. M1557 Zdennik Desira. M1545 Ethan Downham. M1729 Liam Avallone. M1465 Zach Schwireb. M1704 Kairin Zammit. M1974 Lucas Gallia. M5912 Benjamin Luke Gill. M1664 Luke Grek. M1590 Thomas Caruana. Urġajna wasanna għall-eluq ta' setti ieħor. M2130 Adrian Davis. Unerġa' ngħaddi lura l-kelma lil Cynthia. Fidejk. La Brenk numru 73 għandna M5016 Mattias Pisani, 74 M4893 Nicholas Gravina, 75 M1557 Zdenik Desira, 76 M1545 Ethan Downham, 77 M1729 Nieme Vallone, 78 M1465 Zach Schwireb, 79 M1704 Kairin Zammit, 80 M1974 Lucas Gallia għandu ħuħ għall-ewwel sena primarja, 81 M5912 Benjamin Luke Gill, 82 M1664 Luke Grek, 83 M1590 Thomas Caruana, 84 M2130 Adrian Davis. Komplu bil-polza. M2078 Ben Camilleri. M5856 Jaden Kurmi. Fidejja, grazzi. M5051 Jack Kauki. M1777 Eli Fava. M5469 Zach Saliba. Ekku waħda minn dawk. Grazzi. M5747 Lai Abeid. M3912 Simao Bonnici. M4120 Alex Schwireb. M1009 Jake Tanti Newstead. M5159 Isaac Asha. M1435 Ethan Farrugia.
M4002 Mason Zerafa u bekk rġajna laqna settiħor ta' 12 naddi l-kelma l-ura l-Sintja. Mela Brank numru 85 għanna M2078 Ben Camilleri, 86 M5856 Jaden Kurmi, 87 M5051 Jack Kauki, 88 M1777 Eli Fava, 89 M5469 Zach Saliba, 90 M5747 Lau Abeid, 91 M3912 Simao Bonici, 92 M4120 Alex Schwirep, 93 M1009 Jake Tanti Newstead, 94 M5159 Isaac Asha, 95 M1435 Ethan Farrugia, 96 M4002 Mazen Zerafa għandu ħuħal Kinder 1. Komplu bil-polza? Grazzi, bekk. Bizna nofs il-polza bħalissa sewa, biznija. M1580 Ashton Burch. M2126 Zach Kazzopardi. M5317 Dejan Felice. M5331 Gabriel Muscat. M5322 Theo Javier Xkembri. M1842 Francesco Catania. M5358 Reiner Azzopardi Kalleja. M1530 Jack Manicolo. M5917 Robert Mikallev Vejx. M1940 Luke Rizzo. M5456 Joseph Caruana. M1584 Cole Aquilina. Rġajna laqna settiħor ta' 12, nerġaw nidu Sammarju u Jorman Sintja. Brank numru 97 għanna M1580 Ashton Borch, 98 M2126 Zach Azzopardi, 99 M5317 Dejan Felice, 100 M5331 Gabriel Muscat għandu uħtu għall-ewwel sena sekondarja, 101 M5322 Theo Javier Xkembri, 102 M1842 Francesco Catania, 103 M5358 Reiner Azzopardi Kalleja, 104 M1530 Jack Manicolo, 105 M5917 Robert Mikallev Vajc, 106 M1940 Luke Rizzo, 107 M5456 Joseph Caruana, 108 M1584 Cole Aquilina. Tellaw il-polza? M3203 Aiden Grek. M1705 Jacob Stivala. M3861 Isaac Aquilina. M4535 Bernard Vella. M1471 Christian Bezzina. M1430 Gianni Farrugia. M1706 Elias Kalleja Paċ. M3757 Jake Kyle Attard.
452 Luka Mikallef. M491 Luka Xikluna Bartoli. M1885 Mattias Gatt. L-aħħar isem għal dan il-grupp. M1737 Roelio Mikallef. Ringrazzjaw kull min qed jgħinna ngħaddu l-kelma lura lil Cynthia. Brank numru 109 għandna M3203 Aiden Grek. Għall-ewwel sena għandu ħuħ għall-ewwel sena primarja. 110 M1705 Jacob Stivala. 111 M3861 Isaac Akulina. 112 M4535 Bernard Vella. 113 M1471 Christian Bezzina. 114 M1430 Gianni Farrugia. 115 M1706 Elias Kalleja Paċ. 116 M3757 Jake Kyle Attard. 117 M1452 Luka Mikallef. 118 M4191 Luka Xikluna Bartoli. 119 M1885 Mattias Gatt. 120 M1737 Rogelio Mikallef. Komplu l-polza. Grazzi ħafna. M1567 Aiden Mallija. M3677 Sebastian Pecorella. M1416 Alexander Grek. M4692 Thomas Attard. Alright, sankompli niftuħina, grazzi. M1915 Matteo Ciappara. M2111 Adam Grek. M1948 Beppe Mikallef. M2153 Jake Mikallef Eber. M1552 Jake Magro Dingley. M1996 Caden Fenix Seguna. M3615 Noah Slack. M1764 Dejan Karwana Mikallef. U rġajna laqna gruppi ħor ta' 12 naddu l-kelma li Cynthia Sommarju. La brank numru 121 għanna M1567 Aiden Mallija. 122 M3677 Sebastian Pecorella. 123 M1416 Alexander Grek għandu ħuħ l-ewwel sena sekondarja ħuħ liħor tew mill-ieħor mar brank iżjed il-qudiem allura jingħaqdu it-tnejn fir-rank ta' ħuħ liħor. 124 M4692 Thomas Attard, 125 M1915 Matteo Ciappara, 126 M2111 Edim Grek, 127 M1948 Beppe Mikallef, 128 M2153 Jake Mikallef Aber, 129 M1552 Jake Magro Dingley, 130 M1996 Caden Fenix Seguna, 131 M3615 Noah Slack, 132 M1764 Dejan Karwana Mikallef. Komplu għaddejjin bil-polza. Ekku. M1798 Liam Bonnici. M5711 Matthew Mikallef Garrett.
M3604 Giuseppe Camilleri. Nagħtu ċans ftit il-gejtu sakemm jirnexxielu isib tarf tal-polza. M5481 Kien Baldacchino. M1650 Francesco Zammit. M1850 Matthew Shriha. M2052 Francesco Ellul. M5486 Neil Azzoppardi. M1675 Michael Viacava. M6006 Matteo Bartolo. M3747 Nico Alexander Vella. M1429 Kajlin Kakija. Kerġajna laqna gruppi ħor ta' 12 naddu l-Sintja għas-sommarju. Rank numru 133 M1798 li Bonnici. 134 M5711 Matthew McAuliffe Garrett għandu uħtu għall-ewwel sena kindergarten. 135 M3604 Giuseppe Camilleri. 136 M5481 Kien Baldacchino. 137 M1650 Francesco Zammit. 138 M1850 Matthew Shriha. 139 M2052 Francesco Ellul. 140 M5486 Nila Toppardi. 141 M1675 Michael Viacava. 142 M6006 Matteo Bartolo. 143 M3747 Nico Alexander Vella. 144 M1429 Kielen Kakija. Komplu bil-polza. Grazie ħafna. M5201 Boran Liu. M1760 Sven Joseph Baldacchino. M4716 Caden Ajus. M4375 Adam Camilleri. M3742 Elston Gigo. M2065 Andrew Buġeja. M1669 Jack Grek. M1402 Tyler Jack Buġeja. M1513 Zakaj Zammit. M1577 Alessio Paċ. Nirringrazzja anke lilkom li qegħdin issegwuna, nifhem il-paċenzja u ċertu element ta' ansjetà li ntaffuha importanti. M2031 Luke De Bono. Kif għedna aktar kmieni, kullin kien fih il-preġi u inqas preġi tagħhom. M4750 Mason Xkembri Frendo. U hekk rġajna fil-fatt talaqna setti ieħor ta' 12 nerġgħu nisimgħu sommarju ieħor minn Sintja. Rank numru 145 M5201 Boran Liu. 146 M1760 Sven Joseph Baldacchino.
147 M4716 Kejdin Aġus, 148 M4375 Edim Camilleri, 149 M3742 Elstin Gigo, 150 M2065 Andrew Buġeja, 151 M1669 Jack Grek, 152 M1402 Tyler Jack Buġeja għandu ħuħ għall-ewwel sena primarja, 153 M1513 Zakaj Zammit, 154 M1577 Alessio Paċ għandu uħtu għall-ewwel sena kindergarten, 155 M2031 Luke De Bono, 156 M4750 Mason Xkemri Friendo. Tellaw komplement tal-polza. M5257 Jacob Kjawotski. M2186 Raul Gatt. M3503 Mikael Mitzi. M5416 Dejlin Barbara. M1752 Samuel Kakija. M1676 Zek Buġeja. M1586 Owen Bartolo. M2061 Jean-Louis Merċiqa. M1635 Andrei Gauci Kolstov. M1515 Edward Simon Darmanin. M5092 Giuseppe De Micoli. M5891 Ethan Harry Coyne. U nerġgħu ngħaddu għal sommarju ieħor mingħand Cynthia. Rank numru 157 għandna M5257 Jacob Kjawotski, 158 M2186 Raul Gatt, 159 M3503 Mikhail Mitzi, 160 M5416 Dejlin Barbara, 161 M1752 Samuel Kakija, 162 M1676 Zach Buġeja, 163 M1586 Owen Bartolo, għandu ħuħ fl-ewwel sena sekondarja u uħtu fil-tieni sena kindergarten. Ħuħ mar iżjed il-qoddim allura jingħaqad fir-ranking ta' ħuħ. Rank numru 164 M2061 Jean-Louis Merċiqa, 165 M1635 Andrei Gauci Kolstov, 166 M1515 Edward Simon Darmanin, 167 M5092 Giuseppe De Micoli, 168 M5891 Ethan Harry Coyne. Komplu bil-polza. Grazzi ħafna. M1593 Lukas Xikluna. M4236 Luca Portelli. M2125 Paul Charles Musu Emwa. M4559 Mark Lucas Borch. Kif qed taraw qed nibdew noqorbu wkoll. M4511 Xavier Pisani Gallia. Fil-fatt wara dan is-set jifdal imbagħad grupp żgħir ieħor biex nagħlqu l-polza tal-lum. M5345 Jacob Gatt.
M2-1-8-5 Adam Mifsud. M3099 Luca Grek. M1450 Julian Saliba. M1443 Luca Demicoli Sejkel. M1412 Hayden John Xwireb Mikallef. U fil-fatt donnu ħanibqgħu għaddejjin għax wasanna fit-tmiema konna l-polza. M4298 Mattias Borċ. M1773 Aiden Paċ u bekk għalaqna l-polza tal-lum. Natu ċansi li jkunu jistaw jaqranna s-sommarju nħalli fidej Sintja biex taqranna l-aħħar ismijiet li t-tellaw fidejk. Mela bil-ranking 169 għanna M1593 Lukas Xikluna, 170 M4236 Luca Portelli, 171 M2125 Paul Charles Musu Imo, 172 M4559 Mark Lucas Borch għandu ħuħ fl-ewwel sena sekondarja, daw jittew min jinaqdu fl-imkien, 173 M4511 Javier Pizani Gallia, 174 M5345 Jacob Gatt, 175 M2185 Edim Mifsud, 176 M3099 Luca Grek, 177 M1450 Julian Saliba, 178 M1443 Luca Demicoli Sejkel, 179 M1412 Hayden John Xwireb Mikallef, 180 M4298 Mattias Borċ għandu ħuħ fit-tieni sena kindergarten, 181 M1773 Aiden Paċ. Mela hekk ġejna fit-tmiem din il-polza, infakkarkom li dawk kollha li ħadu sem fil-polza tal-lum ħajjieħdu sem fir-reġistrazzjoni li ħatkun it-3-14 ta' Mejju. Lejliet dik ir-reġistrazzjoni ħajkonna meeting online it-2-13 ta' Mejju li jibda fit-3:30 minn issa sa 13 ta' Mejju ftit jiem qabel 13 ta' Mejju. Mhux għalissa ġifieri sinjuri, nibatulkom email fejn ikolkom l-informazzjoni kollha li għandkom bżonn għall-meeting, ftit informazzjoni dwar ir-reġistrazzjoni, ikolkom ukoll fuq għall-email informazzjoni d-data tagħkom tat-telefons biex tikkonfermawna u mhix tajbin jew le, u jkollkom ukoll breakdown ta' skola kemm fadlilha postijiet biex tażlu intom skont ir-ranking li ġibtu llum. Niġbdu l-attenzjoni wkoll li ċertu skejjel li jiftħu fl-ewwel sena sekondarja għandhom l-Open Days, dawn tkunu tafuhom billi tidħlu fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fuq knisja.mt. Fil-bidu tal-paġna tal-iskejjel tal-Knisja hemm link illi toħodkom għandkom aktar informazzjoni dwar l-iskejjel. Tafsu fuqha toħodkom fuq link oħra fejn hemmhekk tistgħu tiftħu is-sezzjoni tal-ewwel sena sekondarja, taraw l-iskejjel u taraw minn minnhom u meta qegħdin joffru l-Open Days. Ġifin ħaġġukom li tmorru daw l-Open Days ħalli jkollkom ftit idea tal-iskejjel. Kif spjegajt il-meeting li jsir fit-13 ta' Mejju jkollna il-kapijiet tal-iskejjel waqt dak il-meeting li jagħtu ħafna informazzjoni dwar l-iskejjel tagħhom, ikolkom anke ċans li intom tagħmlu id-domandi tagħkom il-kapijiet tal-iskejjel u mbagħad nispjegaw ukoll l-andament tar-reġistrazzjoni li jkun ħajsir għada. Min-naħa tiegħi daqshekk ngħaddi l-linja lill-Dr. Mifsud. Grazzi. Grazzi ħafna Sintja, grazzi ħafna dik l-ispjega kollha, għalhekk inħeġġukom illi millum sa meta jmisskom biex sew il-laqgħa mbagħad issir l-għażla, tagħmlu riċerka tagħkom, tagħmlu riflessjonijiet tagħkom, tkunu preparati b'opzjonijiet differenti. L-iskola hija importanti, ħafna importanti u tagħmel differenza fil-ħajja ta' wliedna, imma nibqa' ntenni l-ikbar differenza jagħmlu għall-individwi stess, l-istudenti huma nfushom u aħna bħala ġenituri, intkom ir-rwol tagħkom. U spiss fl-esperjenza tiegħi mhux ma jibqax ikun hemm interess tax u liedna huma l-eżes li għandna,
imma ġili mit-tranzizzjoni mill-primarja għas-sekondari ġili jkun hemm dik id-daxej ta' nuqqas ta' aktar attenzjoni. M'għandekx għalfejn tkun bil-fors taf ħafna skola jew taf loqsma kollha. Assolutament le. L-importanti l-interess li turi l-uliedek li inti qed tinteressa ruħek f'dak li jkunu qegħdin jagħmlu. X'għamilt l-iskola llum, x'imissek, x'qed nagħmlu u tarahom li qegħdin iżommu bilanċ f'ħajjithom fl-affarijiet kollha li jkunu qegħdin jagħmlu. Jilħaq ikun opportunitajiet li nitkellmu għalhekk nawguralkom illum dawk kollha li ttellaw fil-polza u ma naqtax qalb il-ħadd minn dawk li forsi rrenkjaw l-isfel, kulħadd jagħmel l-għażliet skont in-neċessitajiet tiegħu. Minnaħa tiegħi ma fadalli xejn li nirringrazzja il-kollegi kollha li jenuni, il-Sintja Kassar, l-Annelies, Tabone, Amelia, Kalleja, il-Gejtu, Farrugia, Felicien Bogetta, l-Nutar Dr. Robert Aquilina, il-Diane Merċiqa li qed tassistina mill-uffiċċji tagħna tieħu telefonati, l-uffiċjali kollegi tagħna mill-Kurja tal-Arċisqof li jkun qegħdin jgħinuna minn aspetti tekniċi, il-kollegi tagħna fis-Segretarjat Edukazzjoni Nisanija għal-ħidma wiesa li nkun qegħdin noffru l-iskejjel, il-kapijiet tal-iskejjel li jkun qegħdin imexxu flimkien mal-edukaturi ħaddiema oħrajn is-servizz illulitkom u fl-aħħar mhux l-inqas lil Media tas-servizz li qegħdin joffrulna. Għalhekk nawguralkom il-kumplament tal-ġurnata tajba u tmiem il-ġimgħa tajjeb il kulħadd. Grazzi.